Fl-elezzjoni tal-Eżekutiv tal-Partit Nazzjonalista li saret il-bieraħ ta' Delija ħarġu rebbieħa b'Sintja Galja, is-sieħba ta' Delija eletta u magħha oħrajn li kellhom l-appoġġ tal-fazzjoni Delija. Tard filgħaxija fid-Dar Ċentrali Nazzjonalista l-Canvassers ta' Delija kienu preżenti f'numri kbar. Michael Fenekadami li ħuh Beppe ħadem kemm fela ħalel Xborġ fl-elezzjoni ta' kap nazzjonalista baqa' l-art. Din il-ġimgħa stess Beppe Fenekadami kien fi Brussell flimkien ma' Borġ u David Casa, kif nhar it-tlieta Casa se jmexxi dibattitu kontra Malta fil-Parlament Ewropew. Fl-Eżekuttiv Nazzjonalista ġew eletti fost oħrajn l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u David Borġ hu l-Kap Nazzjonalista li kienu parti minn Block Vote tal-Kap. Anke Michael Fenekadami kien parti mill-Block Vote tal-Kap Nazzjonalista iżda ta' Delija ħadmu kontrih u ma telax. One News informat li Fenekadami ħada bi kbira għal dak li għamlulu ta' Delija bil-Kap Nazzjonalista jwedu li se jħu ħsieb jagħtih ir-rwol ċentrali fi ċriki tiegħu bħala kap.